Jumejn biss wara jumlhom mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela ħabbar li l-klinika fl-Isptar Mater Dei li toffri s-servizzi tal-IVF se tkun qed terġa' topera mix-xahar id-dieħel. Dan wara li fl-aħħar xhur dan is-servizz beda jingħata fi sptarijiet privati bilan li jkun jista' jsir innovar sħiħ tal-laboratorju tal-klinika. Fil-Parlament il-Ministru Abela spjega t-tibdili drastiċi li saru f'dan iċ-ċentru u li issa huma lesti fosthom il-footprint tal-laboratorji tal-ipproċessar għal tagħmir ġdid, l-istrutturar mill-ġdid, l-installazzjoni ta' tagħmir u reklutaġġ ta' ħaddiema ġodda b'4 clinical embryologist trainees Maltin li qed jieħdu t-taħriġ. Il-Ministru wkoll ta' diversi ċifri mill-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijun kif mill-bidu tagħha fl-2013 jirriżulta li sal-lum hawn 728 tarbija imwielda mis-servizzi tal-IVF li ngħataw bl-aħlas f'pajjiżna. Intqal matul l-2024 l-Awtorità rċevit rekord ta' 2908 applikazzjoni għal talbiet differenti minn kliniċi kemm fis-settur privat kif ukoll f'dak pubbliku. Dan filwaqt li ġew approvati 623 applikazzjoni ta' pazjenti għal rifużjoni ta' ħlasijiet għal mediċini użati b'total ta' aktar minn 900,000 euro. Min Jannar tal-2022 sa Diċembru tas-sena li għaddiet ġew approvati total ta' 1197 applikazzjoni simili u tħallsu total ta' kważi 2 miljun euro. Il-Ministru tenna li permezz ta' intrauterine insemination b'riżultat ta' donatur tal-isperma, ir-rata ta' tqala żdiedet għal kważi 33% fl-2023. F'4 snin biss ir-rata ta' tqala żdiedet bi kważi 28% waqt li ċ-ċikli tad-donaturi tal-isperma tal-IVF għandhom rata ta' tqala ta' suċċess ta' 55%. Fid-diskors tiegħu il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll li il-Pawla Hub se jkun qed jibda joffri s-servizzi tiegħu mill-Lulju li ġej, waqt li l-Isptar Pawlu Boffa qed jiġi rinnovat biex jibda jilqa' ċentru tas-saħħa tal-Florjana flok il-post minn fejn ilu jopera għal 20 ta' snin. Da minn barra li mill-ewwel ta' Jannar tas-sena l-oħra sal-lum twettqu numru ta' interventi infrastrutturali u tekniċi fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bilan li titjieb il-kwalità tal-kura lil pazjenti u tiżdied l-effiċjenza operattiva. Sa dan it-tant ħabbar fi stqarrija li permezz tal-introduzzjoni tal-kirurġija robotika f'Mater Dei is-sena li għaddiet saru 104 intervent biex jiġi trattat mar tal-kanċer li affettwa l-pajp tal-ikel, l-istonku, l-frixa, il-musrana u l-prostata. Il-Ministru Abela spjega kif il-kirurġija robotika hija l-aħħar teknoloġija fil-qasam tal-operazzjonijiet u dan wassal għal tnaqqis fir-rati ta' komplikazzjonijiet u tħaffef l-irkupru filwaqt li ġew faċilitati interventi f'postijiet li diffiċli biex jintlaħqu mingħajr ma ssir qasma kbira. U qal kif is-sena li għaddiet sar investiment ta' madwar €1,000,000 biex isiru dawn interventi permezz tal-kirurġija robotika li huwa tamat li fi żmien sentejn jilħqu l-potenzjal sħiħ ta' 300 intervent fis-sena. Dr. Clifford Caruana, chairperson kliniku fid-Dipartiment tal-Kirurġija Ġenerali u Vaskulari, qal kif il-kirurġija robotika toffri vantaġġi kbar għall-pazjent. Tnaqqas kemm jintilef demm waqt l-operazzjoni, tnaqqas ir-riski ta' infezzjonijiet wara l-operazzjoni, itqassar iż-żmien ta' rekupru wara l-operazzjoni, allura il-pazjent joħroġ mill-isptar qabel u tagħti aċċess lil kirurgu f'postijiet li normalment diffiċli biex jintleħqu. Peress li ntużaw qasmiet żgħar fil-ġisem, l-uġigħ ta' l-operazzjoni ikun ħafna żgħar.